Ġrali, kiltu intom? Xkora vojta ma tiqafx tafux. Jisimgħu minni. Kif jgħid il-Malti wara kollox klib ix-xieħ, żomm fih. Ġieli smajtuh dan il-qawl għandu tagħlima importanti ħafna. Mela nisimgħu din l-istorja ħalli tifhmuh sew. Meta kont għadniġkejtna bħalkom, kienet l-għana tiegħi noħroġ insuq ir-rota li kien xtrali missieri. Dak iż-żmien kienu ħafna inqas karozzi hux. Kienet iktar faċli. Missieri kien waħħalli qampina biex indoqqa qabel ma ndur xi kantuniera. Iżda ma kontx nuża, għax kont naħseb li sħabi se jitqu bija. Ta' sikwiet il-ġar tagħna Gejtu kien jarani barra u jafżani li ħawweġġa jekk ma nużajiex il-qampina. Gejtu kellu żmien u ħanqer magħkom kont nara ħantibħatku. Iżda darba fost oħrajn, mort indur mal-kantuniera u sirt wiċċi lil-Ninu li wkoll kien għaddej maġġel bir-rota. Bum! Batna ħabta tal-bja tibħawli. Kont spiċċajt tagħmel ċarejn bil-krazzi. U mbagħad iktar stajt minn sħabi tafux. Minn dakinhar intbaħt li Gejtu għal ġittijie kien qed jgħidli u flok bdejt tisti minn sħabi bdejt nagħmel kif qalli hu. Issa l-Murejta ningrazza li għadni nista' nitkellem magħkom ħa nagħmel kif għamel Gejtu miegħi. Ħa ngħaddilkom l-erf kollu li naf. U m'hemmx mod ieħor aħjar milli nibdew mill-wien. Issa morru għantomkom, għax ħatibda tinkwieta fejn mortu. U attenti qabel taqsmu t-triq, ħarsu darbtej. Morru, saħħa u slim.